fejn insibu dan il-programm edukattiv ta' Alla? Fl-Iskrittura. Fiha niltaqgħu mhux biss ma' kliem imnebbaħ minn Alla, imma wkoll ġrajiet u esperjenzi li juru kif Alla tkellem man-nies fl-istorja tan-nies. Hemmhekk hemm id-dialogu tas-salvazzjoni li seħħ fl-istorja bejn Alla u l-bniedem, li laħaq il-milja tiegħu fil-persuna u fil-ħajja ta' Ġesu Kristu, li sar bniedem biex jifdina bil-mewt u l-qawmien tiegħu. Biex iħares lil bniedem Alla xtrana bi prezz għoli. Jgħidilna San Pawl, huwa xejjel lilu nnifsu billi ħa in-natura tal-sir. ċekkel lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Il-Knisja hi msejħa biex tkompli dan id-dialogu fl-istorja mal-umanità u fejn hu l-bniedem. L-edukazzjoni vera fil-fidi tista' sseħħ biss f'għarfien aktar profond tal-kelma t'Alla. Jeħtieġ narfu il-ħtieġa urġenti li l-kelma t'Alla terġa' ssib posta fil-qalba tal-komunitajiet parrokjali tagħna u fiċ-ċentru tal-għaqdiet u l-movimenti li janimaw il-Knisja. Inħeġġu biex il-komunitajiet parrokjali tagħna jiffukaw iżjed u jinbnew iżjed fuq il-kelma t'Alla. Illum irridu narfu b'onestà li ħafna ħidmiet tagħna li ma jitilqux mill-kelma t'Alla u ma jwaslux għaliha huma biss sforzi inutli li taqlu u mhux jgħinu il-mixja edukattiva tal-poplu tagħna u l-formazzjoni nisranija tagħna. Il-Knisja hija l-komunità li rċeviet l-Evanġelju. Imma li qabel tevanġelizza trid tkun istess evanġelizzata. Hija l-Knisja u għalliema. Mhijiex biss u lanqas għalliema biss. Hija għax trid tħobb u tgħader u tiftaħ il-bibien għal kulħadd. Imma għalliema għaliex bl-istess kelma t'Alla trid tgħallem skont San Pawl, iċċanfar, twiddeb u trawwem fis-sewwa. Il-Knisja waqt li tgħader u tħenn ma tistax tonqos milli toffri u tindika t-triq tal-verità kif indikata mill-kelma t'Alla. L-eżerċizzi tar-Randan, il-qari tal-kelma t'Alla proposti mill-liturġija, l-irtiri, it-talb imsieħeb mis-sawm u l-karità huma kollha mumenti qawwija fejn nistgħu nirċievu l-kelma li tiffurmana biex imbagħad aħna nġeddu l-ambjenti ta' madwarna. Il-familja, il-postijiet tax-xogħol, l-istituzzjonijiet pubbliċi u l-komunitajiet ekklesjali. L-aħbar it-tajba tal-Evanġelju hija għal kulħadd. Dawk li jiġu l-Knisja, dawk li kienu fil-Knisja u telqu, u dawk li qegħdin ifittxu l-verità barra mill-Knisja. Kif fit-Tempju ta' Ġerusalemm kien hemm il-bitħa tal-pagani li fiha kienu jidħlu dawk li ma kinux lud, anki fil-Knisja tagħna jeħtieġ noħolqu spazju għal dawk li ma jemnux jew li jħossuhom bogħod mill-Knisja. Bħal Kristu li miet għal kulħadd biex kulħadd tisalva, il-Knisja oħd u għaddejja qatt ma tista' tkun esklusiva.
nixtiequ li din is-sena ir-Randan ikun żmien ta' grazzja, mhux biss biex neħdu sehem fil-għid ta' Kristu, imma wkoll biex nitħejjew għaż-żjara f'pajjiżna tal-qdusija tiegħu il-Papa Benedittu 16. Billi li mallem tagħna Ġesu Kristu ħalla lil Pietru biex iwettaq lid-dixxipli fil-fidi, fil-Papa, Vigarju ta' Kristu u suċċessur ta' Pietru, naraw lil dak li jikkonfermana f'dan il-proċess edukattiv tal-fidi li għandu jwassalna biex bħal Pietru intennu. Mulej, ant min immorru? Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Natukom il-barka pastorali tagħna.